Buonasera, buonasera a kulħadd Inter tnejn f'Frosinone xejn logħba illi kienet importanti li nirbħu logħba illi irbaħna anki jekk ta' min isemmi il-Frosinone ma beżawx jilabu il-logħba tagħhom. Biss illum il-protagonista tal-logħba tagħna kien Federico De Marco illi nar il-ħamis, anzi nar il-ġimgħa għalaq żmienu u llum skarta ħanejdu hekk rigal tal-berdej mill-isbaħ gowl spettakolari li fakkar lil ħafna veterani f'dak il-famuż gowl illi jagħmel Alvaro Recoba kontra l-Empoli. Fil-fatina u koll għal-moment insejt għalli ma kienu tirreferuni ma bat kifu rewni l-gowl ta' kart għallima episodu kienu qed jgħidu bravo Dimax, awguri bid-delay, gow mill-isbaħ li ġew koll fl-aħjar ħin possibbli tal-logħba ftit momenti qabel tmiem l-ewwel taqsima. Formazzjoni illi kif mistenni kienet tista' tgħid il-full team għad eċċezzjoni ta' Pavard. Il-formazzjoni kellha tinżel effettivament u għalkemm bdejna nippruvaw il-Frosinone ma bdewx jibżaw juruna sninhom. Iżda mbagħad ġie l-gowl ta' Di Marco u mbagħad il-gowl ta' 2-0 Turam, Turam, Turam. M'hemmx għalfejn inkompli, anzi biex nikkwota l-kbir Maurizio Mosca għal darb'oħra come ġoka Turam logħba jilgħab wis tajjeb. Illum tagħna dribbling mill-isbaħ li provoka l-fawl li minnu mbagħad Çalhanoğlu minn 11 metru ma żbaljax. Kena wkoll il-Lautaro Martinez illi fl-aħħar irid kellu ċans ukoll li jiskurja iżda ma skurjax all in all l-Inter dejna dmirna. Issa erġajna ritornajna fuq quddiem u kien importanti wkoll li nirbħu l-ewwel nett biex immorru għal waqfa postna, ċe fl-ewwel post. It-tieni naqtaw lil l-ewwel nett lil dawk li jagħmlu ħafna għax rebħu mal-Paris Saint-Germain iżda mbagħad ħadu żelqa oħra mal-Lecce insejt kemm ilhom ma jirbħu logħba fil-lig. Voldi daw li suppost kellhom jisfidaw issa forsi biex l-affarijiet jirranġaw jiġi d-dadi lura, id-dadi Zlatan forsi jirranġawhom naqa l-affarijiet. In-Napli illi llum reġgħu fallew u probabbilment Rudi Garcia għada ser kun qiegħed iħabbat il-bib tal-Jobs Plus biex jirreġistra x-xogħol. Tajnihom ġid punti. Iwa l-Juventus baqgħu magħna ma naħseb se tkun sfida tajba dik li ser ikollna bħallum 15 meta nerġgħu nirritornaw lura għal veru futbol, so il-futbol tal-klabs. L-unika problema li qed nara fuq Juventus Inter l-aħwa, anzi huma tnejn l-ewwel nett il-fatt li jistanna dil-waqfa tan-nazzjonali u ma tafx kif il-plejers se jgħiduk lura mill-impenji rispettivi li għandhom u ta' min nagħmel asterisk u niġbed l-attenzjoni il-fatt li nhar it-23 ta' Novembru jekk minn issir żbaljat imma hija l-aħħar logħba tar-round internazzjonali għandna l-Brażil mal-Arġentina u dik taf tkun problema jekk speċjalment Scaloni jibda l-Lautaro. U t-tieni ħaġa imma din hija soġġettiva forsi ħafna jaqblu jien ma naqbel xejn magħha li Juve Inter biex naraw Juve Inter ser ikollna nistennew il-ħadd filgħaxija biex nilagħbu.
U ovvjament din se tkun avvantaġġ ta' dażon li min jaf kemm ħajħajpjaw il-logħba. Mentri wieħed bħali jkun irid ifittex jeħnisa ħalli ngħidu lesti labna u barra bid-daq. Voldiri. Ehm, dik ukoll ser tkun naqra għalija kontrina. Voldiri vantaġġ għal min għax il-plejer se jistgħu ġurnata oħra, u mbagħad minnaħa l-oħra qed nara l-Karl Parnis li qed jgħid li qedlek lil-lejla l-penthouse. Iva karlet li l-lejla l-penthouse, biss kif qedlek fil-privat nerġa' ngħidlek pubblikament jiena fil-penthouse irrid inkun fil-31 ta' Mejju, mhux issa. Karl li għada ħajkun magħkom ukoll għal programm ieħor sensiela Mixzone ir-Roma illi ġew xejn b'xejn ma' Lazio. Ehm, Kienet din ir-rebħa wkoll l-Inter għamilna 4 rebħiet infila kif ukoll jekk ma nissir żbaljat 7 jew 8 clean sheet matul dan l-istaġun. Sommer illi wkoll ġie msejjaħ minnhom biex jilqa' ballun. Tajjeb, kollox ma kollox, illejla għandna għalfejn nkunu sodisfatti. Jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk. Infakkarkom li dan il-video minnu ftit oħra se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx titlu hemm tafsu subscribe li kontenut issibuh hemmhekk. Jiena narakom nhar il-ħamis għal programm botta u risposta fejn se nitkellmu fuq il-futbol lokali, biss għada se nħallikom fidejn l-idejn affidabbli ta' Kopajt Chris, Karl Parnis u Joseph Magri biex ituna il-reazzjonijiet tagħhom tal-lobby rispettivi qabel ma nagħlaq żewġ messaġġi li daħlulna u li ħanaqra. Ruben Demono oġobni minn Ċerbi, ja ċerbi l-lum reġa kellu logħba tajba, en ukoll fil-fażi tal-attakk, bravo Ace. Il-problema li bħal sħabu Taljani issa jridu jilagħbu żewġ deciders, Volder ma tantx jistgħu jistieħu da 15, u Martin Buħaġa qed jgħidilna 8 fil-kampjonat u 2 fiċ-Champions League kienu l-clean sheets ta' Sommer Volderi diġà 10 u dan huwa numru ieħor tajjeb. Jiena forsi parentesi qabel ma nagħlaq. Għax ħafna qed jgħidu għax il-Juventus għadhom hemm u qed jirbħu bil-wieħed b'xejnijiet. Tinsewx illi la m'hemmx id-differenza tal-goals, wieħed b'xejn, tlieta b'xejn, 5 b'xejn, ta' 3 punti se tiswa. Jiena pjuttost ngħid li l-Inter trid tiffoka li ssir il-Manchester City tal-Ingilterra. F'liema sens illi inti taf li t-tella kemm se tella punti, taf li hemm l-Inter ħaddu punt iktar minnek. Bħalma ġralhom il-Liverpool meta darbtejn tellaw 97 punt u xorta ma swew għal xejn għax is-City tellaw lek 99 u ħadu l-kampjonat xorta. L-Inter dik trid tkun. Sissa qegħdin fit-triq tajba, 31 punt minn 36, avanti kważi, issa nitolbu l-Alla illi fil-waqfa ma jkollniex problemi ħalli mbagħad nibdew ċiklu naqra jibes imma li jista' ukoll ifisser ħafna għal prosegwu tal-kampjonat. Mela jiena hawnhekk għal Formosa li qed jgħidilna wkoll 3 punti importanti ħafna kontra tim tajjeb li ma jiddejjaqx ilha fil-futbol u propju għalhekk nemmen li forsi ħajsalvaw kmieni. Kellu jkun gowl kbir li wittilna t-triq qarreb ħallu naqbel miegħek Alan, naqbel miegħek perfettament. Alan. U b'dan il-ħsieb issa verament ħanala li tep il-kulħadd, sempre forza Inter jien narakom il-ħamis għada Mixzone fit-8 ma' Karl il-Kopajt u ma' Joseph. Take care.